Persuna li tipprova twettaq xi forma ta' terapija bil-premessa li se jirnexxielha tbiddel l-orjentazzjoni sesswali ta' persuna oħra tista' tinbazza sena ħabs u tkun immultata sa' 10,000 euro. Dan jirriżulta minn abbozz ta' liġi dwar l-affermazzjoni tal-orjentazzjoni sesswali, l-identità tal-ġeneru u l-espressjoni tal-ġeneru li tressaq fil-Parlament għall-ewwel qari t-tlieta filgħaxija. Il-Ministru Elena Dalli spjegat li din ir-realtà li persuni LGBT jiltaqgħu magħha anke f'pajjiżna u l-Gvern ħass li għandu jindirizza għax l-orjentazzjoni sesswali tal-individwu għandha tkun għażla libera. Maħna nafu u professjonisti jistudjaw ovvjament fuq dan u juru illi din tagħmel ħsara lil persuna. Apparti minn hekk għandna evidenza wkoll ta' sitwazzjonijiet fejn saret din it-terapija li ġieli anke waslet għal suwiċidju. Mela aħna qegħdin ngħidu illi persuna għandha titħalla libera. It-terapija li tibdel l-orjentazzjoni sesswali hija magħrufa bħala terapija ta' konverżjoni. Issir biex titrażżan l-orjentazzjoni sesswali tal-individwi għax hemm min jargumenta li l-orjentazzjoni sesswali hija xi ħaġa li tista' tfejjaq. Il-Ministru spjegat kif l-istess waqt li l-liġi se tkun għal konsiderazzjoni tal-Parlament se tkun għaddejja konsultazzjoni pubblika li tula l-pubbliku jressaq l-opinjoni tiegħu. Ovvjament se jkun hemm din il-konsultazzjoni pubblika sabiex minnu interessat ikun jista' jagħti wkoll il-perspettiva tiegħu jew tagħha, ovvjament nkunu rridu perspettivi informati għax din hija xi ħaġa illi hija xjentifika wkoll illi u allura ikun hemm din il-konsultazzjoni aktar wiesa sabiex ikonna liġi aħjar. Il-konsultazzjoni pubblika tagħlaq fil-15 ta' Jannar.